imma Franġisku nħoss li l-iktar imsemmi magħruf fl-istorja bħala il-Papa li tella li beda diversi proċessi fil-Knisja, proċessi mhux ta' bidla fit-tagħlim, mhux ta' bidla fl-essenzjali, imma proċessi ta' bidla ta' adattament. Il-Knisja hija magħmula għan-nies tal-lum, mhix magħmula għan-nies tal-bieraħ. Anzi, il-Knisja magħmula għan-nies tal-lum u hija magħmula biex tgħin il-bniedem ta' għada isib rifuġju, isib salvazzjoni, isib ħelsien. Kim dan il-mod li l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma iddiskriva lil Papa Franġisku f'messaġġ li ntqara waqt qudiesa b'suffraġġju għal ruħ il-Papa Franġisku fil-Katedral ta' Għawdex, ċerimonja li saret l-4 filgħaxija. Fl-assenza tal-Isqof ta' Għawdex li jinsab fuq impenji pastorali barra minn Malta, il-qudiesa solenni tmexxiet minn Monsinjur Tarċis Camilleri, Vigarju Ġenerali ta' Djoċesi, li wara l-Vanġelu ara l-messaġġ mibgħut mill-Isqof Tewma li fih sellem lil Papa Franġisku. Franġisku għalina l-koll huwa modell huwa dawl fil-Knisja b'mod speċjali li tgħinna fi żminijietna nieħdu ħsieb u nħarsu lejn dak li hu l-iktar essenzjali. Il-bniedem tal-lum ifittex u għandu bżonn il-biberija ta' xulxejn, il-fraternità bejnietna. Minħabba fekk Franġisku jkun dik l-enċiklika importanti Fratelli Tutti. L-Isqof Anton Tewma għamel referenza wkoll żjara li l-Papa Franġisku għamel f'Malta u sostna li bħala poplu għandna nibqgħu nozzu mhux biss it-tagħlim u l-ġesti umani tiegħu, imma wkoll it-tifkiriet ta' żjara tiegħu fostna 3 snin ilu, speċjalment dik f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Min-naħa tiegħu Monsinjur Tarċisio Camilleri waqt il-qudiesa fakkar kif mill-ewwel mumenti tal-pontifikat tiegħu il-Papa Franġisku wera l-umiltà li tispikka fih. Naraw li anke wkoll mill-ewwel mumenti tal-pontifikat tiegħu ta' xhieda kbira ta' umiltà. Meta l-ewwel ħaġa ma lebix l-istess ħwejjex li sotu jilbsu l-papiet meta ikunu eletti imma l-bies sempliċi. Għażel ukoll anke ma joqgħodx fil-Palazz Apostoliku imma f'Dar Sant'Anna. Kif tfaċċa hemmhekk ukoll għall-ewwel darba, Papa jitlob il-poplu jbierku. Dik l-umiltà jitlob il-poplu jbierek il-Papa. Mhux biss, imma wkoll kull darba li jitfaċċa quddiem il-poplu dejjem jitlob il-poplu jitlob għalih. Tinsewx titolbu għalija. Dawn ukoll huma atti ta' umiltà. Waqt l-omelija, Monsinjur Camilleri għamel referenza wkoll għall-enċiklika tiegħu li titkellem dwar l-ambjent. Ħabb il-bniedem mod integru tiegħu. Mhux biss lilu, imma anke wkoll l-ambjent fejn jgħix il-bniedem. Għaliex ukoll anke bil-enċiklika li tagħna Laudato Si għalilna r-responsabilità ta' kull bniedem li hawn fid-dinja li jħares l-ambjent biex ikun id-dar ta' kulħadd, ikun id-dar fejn tiġbor il-kulħadd u tagħmilhom familja maħda u jgħixu f'dak l-ambjent li jixraq lill-bniedem. Intant id-Djoċesi ta' Għawdex ħabbret li min jixtieq jista' jiffirma l-ktieb ta' kondoljanzi tal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku u jista' jagħmel dan fil-kurja tal-Isqof fir-Rabat.